Morna ma' Jason u Silvan fil-post fejn se jiżżewġu fi ftit xhur oħra. Silvan tgħinhom fil-preparamenti tat-tiers. Għandha żewġ ulied gays. I have 3 kids and 2 of them are gay. Xi tfisser ir-relazzjoni ta' bejniethom? Ifhimni jiena u Silvan naqsmu kollox flimkien. Kemm id-dar, kemm barra. U l-imħabba li hemm bejnietna hija rabta vera kbira. Ifhimni ikonna il-momenti tagħna, però ifhimni qabel ma morru norqdu qabel dejjem nispiċċaw nirranġaw kollox għalli l-għada tkun ġurnata bħall-oħrajn. Jason jirrakkonta kif kien bat kard lil Silvan u l-kliem li kiteb ġabhom minn fuq kliem ta' diska. Sejntej wara, Jason għadu jaħseb li Silvan m'għandunax li kien ikkopja. Niftakar dan ġelidna u spiċċajt kien hemm diska xadej u niftakar kopjajta minn fuq is-CD u ma kienx jaf li ġibri diska u qal li kemm taf tiktab poeżiji sbieħ. U naħseb sallum il-ġurnata qasaf li ġibri kienet diska dik. Silvan jiżvela magħna li kien induna imma ma qallu b'xejn. Għax ħagoż bil-kliem ta' mħabba li kitiblu? No, I thought it was not all his, no. Jason jasal biex jorqot ma' xi ħadd ieħor? Jiena u Silvan vera ninħabbu, għas tista' tmur tfittex il-ħadd ieħor għal xiex. Kemm l-imħabba bejt ngħid. Jason u Silvan xtraw dar bejnietom fl-Olanda fejn beħsiebhom ikomplu jgħixu anke wara li jiżżewġu. Bdejna minn affarijiet żgħar llum il-ġurnata ġifieri tant kibret ċajna xrajna d-dar flimkien u naqsmu kollox flimkien tikber kważi kuljum. Jason u Silvan għandhom żewġ tiklib li jisuhom bħala uliedhom. Kuljum nqum fis-7 ta' filgħodu il-kelba żgħira li għandi dejjem tqajjimni biex għalli kellu. Jaqbel li jkunu jistgħu irabbu tfal? Għas ħsieb li għandi li nadotta tfal. Miju sew. Ain't no place to run when you hold it